Fil-jum li jimmarka xahar mindu feġġ l-ewwel każ ta' coronavirus f'pajjiżna ġew irrapportati 52 każ ġdid minn fost rekord ta' 825 test biex it-total ta' persuni nfettati f'Malta tela għal 293. Fost il-każijiet ġodda hemm anzjana residenti f'dar tal-anzjani li qed tinżamm f'iżolament. F'konferenza tal-aħbarijiet mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Każ Fern u s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Xarmin Gawċi kien spjegat li 4 mill-pazjenti l-ġodda ttieħdu l-isptar Mater Dei u 3 oħra qed jinżammu fl-Isptar Ġenerali Tawdex. Dawn jinsabu f'qada stabbli imma hemm min għandu mart ieħor u jpoġġihom fi stat aktar vulnerabbli. Il-Ministru tas-Saħħa ċara li ħadd mill-pazjenti li rriżultaw pożittivi fl-aħħar sigħat ma huma immigranti. Dawn il-52 każ speċifiku sa issa mill-informazzjoni li għandna ma jidirx li huma relatati ma' Ħal Far, ma jfissirx li f'Ħal Far fl-Open Center ta' Ħal Far mhux se jkollna aktar każijiet fil-ġurnati li ġejjin. Il-maġġoranza tal-każijiet huma rġiel u Maltin, hemm ukoll 4 Għawċin. Fost il-każijiet ta' persuni barranin hemm Somalu li jgħix Malta fil-komunità u mhux f'ċentru tal-immigranti. B'kollox sa issa saru 11,740 test. Il-ħidma tagħna ta' kontingenza li għadna f'dan il-fażi ta' kontingenza hija li nibqgħu nsibu iktar nies għaliex aħna iżjed ma nsibu iżjed nafu li nistgħu nieħdu l-miżuri. Il-Professur Gawċi spjegat li qed tinżamm l-informazzjoni kollha tal-pazjenti fuq sistema provduta mill-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa biex l-awtoritajiet Maltin ikollhom stampa ċara tal-mappa f'Malta u fejn hemm l-aktar każijiet. Din se tiġi pubblikata fi żmien li ġej. Fakret iżda li trasmissjoni lokali ma ssirx biss fil-lokalità li minnha jkun ġej l-individwu. Inti jista' jkollok trasmissjoni mhux biss fid-dar tal-persuni, imma jista' jkollok ukoll trasmissjoni pereżempju fuq il-post tax-xogħol jew inkella huma ħarġu fil-komunità. Però din id-data kif ikoll ftit iktar każijiet li nkun nistgħu naraw li din hija sinifikanti statistikament nkun nistgħu wkoll nippubblikawha. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika tenniet l-appell biex issa li hemm ħafna każijiet trasmessi lokalment u anki nies li rriżultaw fil-pożittiv li huma meqjusa vulnerabbli ħadd ma joħroġ bla bżonn. Iżjed jinkwetawna dawk in-nies li maħniex insibu għaliex dawk jistgħu jkunu n-nies li qegħdin iferxu. Allura l-uniku ħaġa li jistgħu jagħmlu l-pubbliku hemm barra hija li jħarsu dawk il-miżuri li qegħdin nagħmlu rakkomandazzjoni għalihom aħna u anke li nsegwu propju l-liġijiet li aħna daħħalna fis-seħħ għaliex dawn huma liġijiet li jistgħu jagħmlu sens f'dan l-istadju li qegħdin fiha bħalissa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.